Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Ottubru li għadda, id-dejn tal-Gvern naqas b'aktar minn 394 miljun euro, jew b'7% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Fl-istqarrija l-NSO qal li fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena l-iżbilanċ fil-fond konsolidat kien ta' 24 miljun euro. Fl-istess perjodu id-dħul rikorrenti tal-Gvern żdied bi kważi 214 miljun euro, żieda ta' 6.5% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan kien attribwit għal żieda fid-dħul mill-income tax, il-VAT u l-bolla. Bejn Jannar u Ottubru in-nefqa tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 242 miljun euro, jew 7.4%. Iċ-ċifri tal-NSO juru li n-nefqa tal-Gvern fi proġetti kapitali fosthom bini u manutenzjoni ta' toroq żdiedet b'89 miljun euro għal aktar minn 326 miljun euro. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-imaxxijiet fuq id-dejn tal-Gvern naqsu minn kważi 182 miljun euro għal 175 miljun euro, tnaqqis ta' 6 miljun u 700,000 euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet.